Fl-2023 iktar minn 2300 persuna fittxew l-għajnuna minħabba dipendenza fuq id-droga, il-maġġoranza assoluta minħabba l-kokaina. In-nies li fittxew l-għajnuna trattamenti tal-kokaina ammontaw għal 41% tal-każijiet kollha. Minnhom 68% reġgħu ħabtu l-bibien għall-għajnuna iktar minn darba. Il-purità ta' droga kokaina żdiedet għal 57%. Mill-banda l-oħra kompla jonqos b'mod sostanzjali l-użu tal-eroina. Fil-fatt, fl-2023 tqasmu 31,000 siringa, ammont relattivament baxx li x'aktar huwa riflessjoni li l-użu tas-siringa marbut mal-eroina kompla jonqos. Fl-istess perjodu kien hemm 1019 persuna li jużaw l-eroina bħala droga primarja. Il-purità ta' droga eroina naqset għal 16%. Fl-istess perjodu, 1266 persuna spiċċaw l-emerġenza minħabba komplikazzjonijiet relatati mas sustanzi li jkunu ħadu, żieda ta' aktar minn 131 persuna meta mqabbel mas-sena 2022. Fl-2023 mietu 18 persuna brabta ma' droga, 13 minnhom minħabba l-kokaina u l-bqija minħabba l-eroina. Il-maġġoranza tal-imwiet kienu fetajiet ta' iktar minn 40 sena. Dawn ix-xejriet joħorġu minn rapport annwali dwar ix-xejriet ta' droga f'Malta. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon għamilha ċara li d-droga mhix soluzzjoni u s-soċjetà m'għandix tiġġudika. Hija trend li hija mifruxa mal-Ewropa nazzardajt mad-dinja kollha, mhix trend imma li m'għandna nagħmlu xejn dwarha, rridu nkunu aktar preżenti, prevenzjoni, riabilitazzjoni u nsiru soċjetà dejjem aktar li naċċettaw il-kulħadd. Elenka diversi servizzi ta' għajnuna offruti fost oħrajn mill-Caritas, is-Setqa u l-Fondazzjoni Oasi. Faħħar xogħol il-professjonisti u qal li hemm bżonn isir aktar xogħol f'dan il-qasam biex jiġu mejjuna iktar nies.